Fil-park tal-Inwadar f'Witilajn ġew installati 6 kameras tas-sigurtà sabiex jissorveljaw iż-żoni minn rimi ta' skart illegali li għal ħafna snin kienet isir f'dawn l-inħawi. Rimi li kienet jaffettwa s-sistema ekoloġika ta' dan is-sit u minn barra li jkerraħ il-post kien ta' detriment tal-bdiewa. Dawn il-kameras ġew installati mill-Gvern fuq insistenza tal-Bord tal-Immaniġġjar ta' dan il-park. Steve Borg, chairman tal-istess bord, għalilna li min jinqabad jarmi l-iskart jista' saħansitra tkun konfiskata l-vettura li bija ikun ġar dan l-iskart. Ir-rimi mit-trakkijiet u mill-vetturi ta' Terrapin waqaf totalment, jiġifieri nexxielna nwaqfu totalment. Bi pjaċir ngħid ukoll li ċertu abbużi twaqfu wkoll. Sa qabel ġew installati l-kameras kienu diġà tneħħew aktar minn 400 tunnellata skart. Il-pass li jmissqu li t-tul tal-kosta ta' dan il-park f'Marsa Skala tingħata lura lill-pubbliku. Tippreżentata dokumentazzjoni uffiċjali biex il-Park Nazzjonali x-xtajta tiegħu tkun dominju pubbliku. Inħabbar ukoll li qegħdin fil-proċess mal-Università ta' Malta biex il-Bord tal-Governanza jagħti sponsorships għal numru ta' Master's Degree kif ukoll għandna numru ta' proġetti li nittamaw li fix-xhur li ġejjin jirnexxielna biex nibdew tindif metodiku sistematiku fl-ekoloġija tal-park. Intant, fis-sena 2000, rapport xjentifiku tal-Università kien identifika l-importanza botanika ta' dawn l-inħawi, tant li kien propost park naturali fil-pjan lokali tal-2006. Proposta li però kienet waqgħet fuq widnejn torox. Kien fil-fatt fl-2016 permezz ta' dan il-Gvern l-żona ġiet iddikjarata bħala l-Park Nazzjonali tal-Inwadar b'medda ta' art akbar milli kienet oriġinarjament proposta.